slejna mulej u li timħabtek dini l-odwa li urid għal-ħelsin jisma l-lubna bilena jelisnulek li zbaħalja din tizġet mażmin ħajr mulej ħajr li b'mewt ħassar nubna tajtna l-ħajja bisseb fil-qawmin fik il-qana biex ħalek mal-qtajja niksmur rebħa f'saltna tebladni. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Nifirħu u nitennew u nagħtu glorja lill-Alla għax ħajsaltna il-mulej Alla tagħna li jista' kollox. Alleluja. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lill-Alla u nweduh li nmarbu dak kollu li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallej dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitolbu dil-Quddisja b'suffraġġju tal-mejjed Karlu Paċe. O Alla li tista' kollox għamel li aħna nxandru l-qawwa biex kif irċevejna r-ran tal-glorja li tajt lilu isejħilna niksbu id-doni tiegħek kif rajna fih bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix fi saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-kottra kbira ta' dawk li jemmnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. B'qawwa kbira l-Apostli kienu jagħtu xhieda tal-qawmien tal-mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibieħhom u l-flus li jdaħħal minnhom kien imur qiegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Hekk għamel il-Levita Giuseppi minn Ċipru li l-Apostli kienu jsejħulu Barnaba, jiġifieri bin il-Faraġ. Dan kellu għalqa bieħħa u l-flus li daħal minna mar qiegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej is-saltan, il-kobor libes il-mulej u tħazzem bil-qawwa, iżom sħiħa id-dinja qatt ma titħarreq. Imwaqqaf it-tron tiegħu fis-sot minn dejjem ta' dejjem int. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom, dusija lil darek tixraq mulej sakemm itul iż-żmien.
Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. يحتاج ليكون مرفوع بين البنيدم باش كل مين يمن فيه يكلو الحياة تديم. هاليلويا Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-Nikodemu: La tistaġibx jekk jiena qedtlek li jeħtieġilkom titwildu mill-ġdid? Ir-riħ fejn irid jonfoħ tisma' ħossu imma tafx mnejn hu ġej u fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwielet mill-Ispirtu. Kif qatt jista' jkun dan, reġa' qallu Nikodemu, u Ġesu qallu: Inti mgħallem f'Iżrael u da ma tafux? Tassew ngħidlek li aħna qegħdin nitħattu fuq dak li nafu u qegħdin nagħtu xhieda ta' dak li rajna, imma x-xhieda tagħna ma tilqawix. Jekk intom ma temnux meta nitkellem magħkom fuq il-ħwejjeġ tal-art, kif sejrin temnu meta nkellimkom fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Ħadd ma tela s-sema ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa' s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela huwa l-Evanġelista San Ġwan biss li jagħtina r-rakkont tal-laqa ta' Ġesu ma' Nikodemu. U lil dan li mgħallem Ġesu jistiednu biex jitwielet mill-ġdid. Issa Nikodemu naturalment ma jifhimx il-kelma li qalu Ġesu u jiskanta kif seta' jagħmel dan meta huwa kien xieħ. Imma Ġesu kien qiegħed jirreferi għal twelid spiritwali mhux dak naturali. U allura kull nisrani irid jitgħallem kuljum kif jitwielet mill-ġdid. Jiġifieri kif iħalli warajh il-bniedem il-qadim, dak li hu ħażin, u jilbes il-bniedem il-ġdid, jilbes il-grazzja tal-Alla. U dan eżis nistgħu narfuh biss daqskemm jirnexxielna ngħixu ħajjitna qrib Ġesu. U allura ejjew nitolbu sabiex dan iż-żmien tal-għid illi fih ninsabu ikkun għalina tassew żmien ta' grazzja u ta' faraġ. U għalhekk ngħidulu l-mulej Ġesu: Mulej Ġesu, inti ħriġt rebbieħ fuq il-mewt. Enni biex kuljum ninża il-bniedem il-qadim, ninża mill-ħażin. Bil-wieqfa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba. Waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qed jagħmel magħna, nitolbuh inebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina. Għalhekk ngħidu: għal glorja ta' Kristu ħares lill-poplu tiegħek mulej. Għal glorja ta' Kristu ħares lill-poplu tiegħek mulej. Biex l-insara jgħixu fl-ispirtu ta' għaqda u solidarjetà tal-ewwel komunità nisranija nitolbu: għal glorja ta' Kristu ħares il-poplu tiegħek mulej. Biex in-nazzjonijiet onja jgħinu l-ġnus foqra fil-qsim tal-ġid nitolbu. Biex il-ħaddiema isibu xogħol li għalih għandhom il-jett u biex inti tbiet mill-familji il-qatt u l-faqar nitolbu.
biex aħna nkunu kapaċi naqsmu l-ġid tagħna mal-ġirien u l-aktar ma' minnu fil-bżonn fi spiritu ta' karità nisranija nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Inraddulek ħajr mulej Alla tagħna, għad-don ta' Kristu ibnek, għax huwa jkompli joffri lilu nnifsu għalina u jidħol għalina qudiemek. Ilqa' t-talb li aħna nofrulek fismu li hu ħaj għal dejjem bis-sinjali tal-passjoni li salvatna u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mawlin bit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddaf li mulej maħżuniti, widnob tiegħi nefħi. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawna l-misteri tal-Eid, jaqadnuluna dejjem ħalli nraddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' dejjem taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sakrifikat Kristu il-ħaruf tal-Eid tagħna. Huwa qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Eid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewiet, mbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrak.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġrad dil-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax l-mulej kull irkoppa timil kull irsin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nraddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali għal Karlu Paċ, u ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek il-koll fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min waħad jgħalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għadu l-paċi li suxi. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja bil-mewt tiegħek. Kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu
inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qadis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu l-għalinna, ġismi u ikel tassew u demmi u xorb tassew. Ħenjen dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej. Ma jistħoqlix li tidħol tagħti s-saqaf tiegħi, żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Nejdu it-talba ta' San Bernard li kien ħobb jgħid lill-Madonna. Ftakar hija li żjed ħanina, Verġni Marija, la qatt ma nstema' li xi ħadd intefa' taħt il-ħarsin tiegħek. Talbek il-għajnuna jew fittex li tidħol għalih u inti ma smajtux. Imma anqal minn dan għall-ħsieb għal għandek niġri, ja Verġni Om tiegħi,
għandek niġi qudiemek noqgħod midneb u niedem jahom li bentalla mamul bniedem la tistmerx it-talb tiegħi iżda jismani u weġibni ammen. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għal dejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nannula l-izbaħanja bil-fer taqlub safin, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.